Malta għandha istituzzjonijiet li qed jaħdmu bla ma jħarsu l-ewwel ħadd. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela meta l-ħadd filgħodu kien mistoqsi dwar l-arrest ta' bosta persuni akkużati fost l-oħrajn b'korruzzjoni u ħasik ta' flus. Mistoqsi mill-ġurnalisti ta' bosta kmamar tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru qal li l-istituzzjonijiet taw riżultati effettivi. Istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu b'mod indipendenti u bla ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Dak huwa l-messaġġ li ħareġ il-bieraħ, huwa l-messaġġ li meta wieħed jagħmel analiżi ta' dak li għaddejna minnu fix-xhur li għaddew kien wieħed konsistenti. Hawnhekk il-Prim Ministru nnota kif l-Oppożizzjoni f'dan il-każ qed tkejjel il-ħidma tal-istituzzjonijiet kif jaqbel lilha. Effettività tal-istituzzjonijiet tkejjilha skont kif jaqblilha. Meta l-bieraħ kellna il-pulizija li għamlet l-arresti u resqet quddiem il-qorti l-11 persuna, il-bieraħ ħadmet tajjeb il-pulizija. Meta kellna kummissarju tal-pulizija li ftit tal-jiem ilu esprima l-ġudizzju tiegħu dwar l-investigazzjonijiet li kien għamel dwar każ ieħor, hemmhekk għax dak li qal il-kummissarju ma daqx għal ċertu widnejn, hemmhekk l-istituzzjonijiet u d-dubji reġgħu bdew deħlin. Għal aktar minn darba l-Prim Ministru tenna kif id-deċiżjonijiet dejjem se jittieħdu anke biex il-ġustizzja isseħħ. Id-deċiżjonijiet noħduhom għaliex nemmnu b'mod sinċir fil-ġustizzja. U dik hija jekk temmix b'mod sinċir, jew le, aħna qed nuru li nemmnu b'mod sinċir, ħadd ieħor qed jilgħab dal-lob illi verament mhux aċċettabbli bi proċess ġudizzjarju ma tilabx dat-tip ta' strateġiji. Dwar dak li semma fil-qorti li hemm Ministru fil-Kabinett implikat fl-allegazzjonijiet li semma Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu, il-Prim Ministru nnota kif l-Avukat Jason Azzopardi li kien qed isaqsi fil-qorti ma staqsix dak li tgħid il-loġika. Jekk id-deputat Azzopardi jaf b'xi Ministru isemmih, jekk ix-xut jaf b'xi Ministru isemmih u jgħid x'inhu dan l-allegat involviment tiegħu, jien mhux se niddejjaq nieħu ebda deċiżjoni jekk tkun meħtieġa, imma lanqas nista' nieħu deċiżjonijiet abbażi ta' dawn il-manuvri. Dr. Abela semma bosta riformi li wettaq dan il-gvern taħt it-tmexxija tiegħu li waslu sabiex f'Malta tirrenja s-saltna ta' dritt fosthom kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija, ħaġa li wkoll qed turi l-frott tagħha f'kull livell, saħaq kif kien gvern laburista li tar riżorsi meħtieġa lill-FIAU. Jien nibagħtu messaġġ sod lill-Kummissarju tal-Pulizija illi aħna għandna fiduċja fil-ħidma tiegħu. Ibsin kemm ikunu d-deċiżjonijiet li jieħu. Ejja nibagħtu messaġġ ta' fiduċja lil qrati tagħna li rriduhom jagħtu deċiżjonijiet bi speditezza bla ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Ejja nagħtu fiduċja lil maġistrati inkwirenti li għandhom jalqu l-inkjesti li għandhom qudiemhom u ssir ġustizzja ma' kulħadd. Ma min naqas irid iħallas ta' dak illi jagħmel imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jankomplu inkattru il-ġid. Fil-waqt li appella mhux għall-għaġla żejda iżda speditezza biex titwetta il-ġustizzja, il-Prim Ministru nota wkoll kif hemm każijiet oħra bħal dak tal-iskandlu taż-żejt li l-ġustizzja għadha ma saritx.